L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifħira ta' Santu Wistin ta' Canterbury li huwa dak li ntbagħat mill-Papa San Girgor biex iwassal l-aħbar it-tajba fl-Ingilterra fis-sena 596. Hemmhekk beda mal-ewwel jaħdem flimkien ma' 30 raħeb ieħor u fil-fatt fis-sena ta' wara ir-re Ethelbertu ta' Kent tammet fejt il-50. Bad kompla bil-ħidma tiegħu hemmhekk sar Isqof ta' Canterbury u miet tal-ħabta tas-sena 605 propju fis-26 ta' Mejju. Ġifieri aħna qegħdin niċċelebraw bniedem li kien missjonarju li wassal l-Evanġelju fl-Ingilterra. U għalhekk nitolbu l-mulej biex aħna jkollna dejjem kif semma l-Papa Franġisku meta kien Malta il-ferħ tal-Knisja li tevanġelizza. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Il-qatt tal-btana mulej biex dak li ġimwiet lilna bil-qdusija li tagħna l-verb tiegħek iseħħ kull imkien bil-qawwa tal-Evanġelju u aħna niksbu l-milja tal-adozzjoni mħabbra lilna minn min ta' xhieda għall-verità. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li jwallhom jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Pawlu kien f'Korintu, bil-lejl derlu l-mulej u qallu: La tibżax, imma tkellem u tiskoċċ, għax jiena miegħek u ħadd ma hu se jmitt idu fuqek biex jagħmillek ħsara, għax poplu kbir hawn għalija f'din il-belt. Pawlu għatem sena u 6 xhur jallimhom il-kelma ta' Alla. Imma meta Gallion sar prokonslu tal-Akajja, il-Lut qamu għalenija kontra Pawlu. Telloħ quddiem il-qorti u qalu: Dan il-bniedem qiegħed jipperswadi lin-nies biex iqimu lil Alla kontra l-liġi. X'ħin Pawlu kien se jiftaħ fommu, Gallion qal lil-Lut: Li kieku kien hemm xi ħtija jew delitt, kien ikun hemm raġuni li nismakom bis-sabar kollu lilkom il-Lut. Imma jekk din kwistjoni dwar kliem u ismijiet u l-liġi tagħkom arawha intom. Jien ma rridx nagħmilha ta' mħallef fi ħwejjeġ bħal dawn. U bagħthom il-barra mill-qorti. Imbagħad il-koll qabdu f'sosteni il-kap tas-sinagoga u taw ħxeba quddiem il-qorti. Imma Gallion ma ta' ebda każ ta' dan. Pawlu baqa' hemm għal ħafna ġranet. Imbagħad infiret mill-aħwa u rħiela bil-baħar lejn is-Sirja. Kellu miegħu lil Prixxilla u Akwila. F'kenkriqa ta' xaru, għax kellu weda.
Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajri l-Alla. Qassam responsorjali. Alla is-Sultan tal-art kollha. Flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Għax il-mulej l-oli u tal-biża', Sultan kbir fuq l-art kollha. Flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Irażżan il-popli taħtna, il-ġnus qiegħed taħt riġlejna, u jażlilna l-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob il-maħbub tiegħu. Flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-Sultan tagħna, għannu. Flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Il-Messija kellu jibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu tassew ngħidilkom intom għad tibku u tingħu, iżda id-dinja għad tifraħ. Għad iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena. Il-mara meta tkun se tiled tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twildet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fl-uġieħ bil-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Hekk intom, issa tħossukom imdejqa, imma qed nerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma joħodulkom. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-ferħ tagħkom ħadd ma joħodulkom. Dan hu li jgħid Ġesu lid-dixxipli fl-Evanġelu skont San Ġwan hawnhekk qiegħed fl-aħħar ċena u jolqotna dan il-kliem kif jitkellem fuq il-ferħ meta huwa l-waqt ta' dwejjaq ta' niket u mumenti bes ħafna għal Ġesu. Fil-fatt, ftit wara, Ġesu se jkun arrestat u mbagħad jgħaddi mill-passjoni u mill-mewt tiegħu. U hawnhekk jgħid fil-fatt id-dixxipli tiegħu jgħidilhom intom qed tibku u tingħu. Qed iġġarbu n-niket. Imma mbagħad jgħidilhom imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena. U jġib dik it-tiġbieħa sabiħa ta' mara li se jkollha tarbija li trid tgħaddi mill-uġieħ u mit-tbatija biex twellet it-tarbija, ma mbagħad meta titwellet it-tarbija tifraħ bit-tarbija, b'din-ħajja umana ġdida. U ferħ li nessija l-uġieħ li tkun għaddit minnu għax issa għandha din it-tarbija. U din it-tixbieħa jgħidha Ġesu propju biex jaqabbel dak li se jgħaddi minnu u se jgħaddi mill-passjoni u l-mewt minn dbatija kbira, imma mbagħad iqum rebbieħ fuq il-mewt, irxoxt, iqum għal ħajja ġdida. U għalhekk in-niket qatt jitbiddel fena. U nafu li id-dixxipli fehmu sew dan mhux dak il-ħin,
Imma wara l-qawmin mill-mewt ta' Ġesu u wara l-inżul tal-Ispiritu Santu fuqhom imbagħad fehmu li Ġesu jagħtihom dan il-ferħ f'qalbhom illi ma joħodulhom ħadd. U li hu ferħ li ma jiddependix fuq kemm pereżempju in-nies kienu jiggustaw lill-apostli jew jaqblu magħhom. U lanqas ma kien ifisser li ma jiltaqgħux ma' xkiel u ostakli l-apostli fil-missjoni tagħhom, ifrajna fl-ewwel qari u kif naraw fl-Atti tal-Apostli ma għalihom kien ferħ illi jibqa' dak li tom Ġesu. U dan narawh fil-ħajja tal-ewwel insara u speċjalment hemm ċerti episodji li joħorġu dan b'mod sabiħ ħafna. Hemm fl-Atti tal-Apostli hemm episodju fejn l-apostli dawn l-istess nies li semmu l-Ġesu jitkellemaw jispiċċaw quddiem is-Sinedriju. U dawna jgħidlek l-ewwel tawhom is-swat lill-apostli. Mbagħad qalulhom ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu. U x'għamlu l-apostli? Daħlu f'qoxorthom, bdew jibżaw, għamlu f'qalbhom. L-Atti tal-Apostli jgħid ħarġu mis-Sinedriju ferħana tal-li ġew meqjusa bħala nies li jistħoqilhom ikunu immaqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. Ferħana mhux għax faħruhom, imma ferħana għax għamlu li kellhom jagħmlu u ma qadruhom xorta. Imma ferħana dan hu l-ferħ li semma Ġesu hawnhekk illi ma joħodulkom ħadd. Dan huwa messaġġ sabiħ ħafna għalina l-ħajja tagħna. Aħna wkoll ngħaddu minn żminijiet diffiċli ta' tbatija, ta' niket, ta' dwejja, ta' fsa ta' qalb. U li jgħinna Ġesu huwa biex ma nibqgħux mafġin taħt dawn il-mumenti f'dan iż-żmien, imma li u jagħtina l-għajnuna biex inqumu u speċjalment jagħtina f'qalbna il-ferħ u l-paċi tiegħu. Dan il-ferħ li kif semma hu ma joħodulna ħadd għax irridu niftehmu meta ngħidu l-ferħ ta' Ġesu mhuwiex għax tieħu pjaċir fil-ħajja jalla jkollna ħafna affarijiet li jagħtuna pjaċir, imma il-ferħ huwa aktar fil-fond. Mhuwiex għax inti dejjem allegru, sabiħ tkun hekk, ma l-ferħ ta' Ġesu xi ħaġa aktar fil-fond. Il għaliex maqut mal-paċi fil-qalb. Għalhekk huwa ferħ li ma joħodulna ħadd. Nitolbu l-Mulej illum din il-grazzja li aħna ikonna fina dan il-ferħ illi ma joħodulna ħadd u li qalb il-ġrajiet diffiċli tal-ħajja qatt ma nitilfuh dan il-ferħ. Il għaliex ikun il-ferħ marbut mal-paċi fil-qalb li jagħtina hu. Ew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum Mulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli ix-xandar il-kelma tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għatina Mulej kif ħeġġiġna l-Papa Franġisku meta kien f'Malta il-ferħ li nevanġelizzaw li nwasslu l-ħabbarijiet tajba bħalma għamel Sant Agustin ta' Canterbury li tiegħu qed nagħmlu t-tifkira llum nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejna Mulej biex aħna dejjem inħobbuk u bil-kliem tagħna, bl-emil tagħna nuru dil-imħabba lejk, bl-imħabba li nuru lej il-proxmu tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għati Mulej l-għenuna tiegħek li l-morda kollha daw kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet
kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitlob mod speċjali wkoll għal persuna li għadha se tagħmel operazzjoni serja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għal paċi fid-dinja, paċi fl-Ukrajina u f'postijiet oħra li għaddejjin minn żminijiet diffiċli ħafna u nitolbuk mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk l-anzjani li qegħdin waħedhom jew li jħossuhom waħedhom f'ċirkustanzi jibsa tal-ħajja biex inti tagħtihom ukoll l-għajnuna l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem biex inti tilqaħħom fi ħdanek tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen mulej għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzji li qalet u tasal għall-lena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi. Ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u rreġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja l-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek kienu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smawit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien si jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santu Wistin ta' Canterbury u qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-Sidi tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la daħanix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tierba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, għatikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għas-sliem u l-għaqda li jintret fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li neħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jissoqrix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lejħina tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha nifdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħar lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnah online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Aħna unamlu l-lum it-tifkira ta' Sant Agustin ta' Canterbury nitolbu għal-missjonarji kollha, speċjalment ukoll għal-missjonarji Maltin li qed ixandru l-Evanġelju f'diversi postijiet fid-dinja. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobiet ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsentraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tieni saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għarina b'daħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlupalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek ifrott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlupalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dubitna ħarisna minna tal-infern. U ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missinna ninti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li tritint kif fis-sema ek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum offrilna dmibietna bħalma naffru l-minu ħati għalina b'daħalniex fit tiġrib iżda ħrisna mid-deni Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dubitna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-batija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk.
Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma naffru minn għati għarina daħalniex fi tiġrib iż-żahrisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Ħuġġeneler u kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma naffru minn ħati għarina daħalniex fi tiġrib iż-żahrisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat la palina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnat tal-infern, kull ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħammis misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għaffrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina d-daħalniex fit tiġrib iżda ħarisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnat tal-infern, kull ġeneral kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għaffrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina d-daħalniex fit tiġrib iżda ħarisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Om
ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħniena, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. it-tama, Itlob li għalina. żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba di marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisa Alla, Biex ikun jissaqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu tħoll għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infell ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej warus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Santo Westin ta' Canterbury, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek l-Kbira Malla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlug dor jistaħħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe Paruska s-ismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.